Issiġillat il-ftehim tas-sħubija bejn il-Gvern Malti u l-kumpanija Amerikana Steward Health Care brabta ma' tmexxija ta' 3 sptarijiet San Luqa, Karin Grech kif ukoll l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Steward Health Care l-akbar kumpanija tas-saħħa fl-Amerika b'total ta' 36 sptar mifruxin f'madwar 10 stati Amerikani saret uffiċjalment l-azzjonista tal-konċessjoni li kienet ingħatat lil Vitals Global Healthcare għal perjodu ta' 30 sena. Iċ-ċermen tal-kumpanija Dottor il-Ftehim qal li dan il-ftehim ser isarraf għal kura ta' kwalità għolja u aħjar għal pazjenti Maltin u Għawċin. Qal li l-kumpanija ser tagħmel investiment fis-settur mediċinali belan li l-isptarijiet ta' pajjiżna joffru l-aqwa kura lil pazjenti fil-Gżejjer Maltin. Permezz ta' din il-konċessjoni, Steward Health Care ser jibnu u jmexxu wkoll il-kampus tal-iskola medika ta' Barts u l-iskola tal-mediċina u d-dentistrija ta' Londra. Dan bilan li joffru faċilitajiet tal-talim lill-istudenti tal-mediċina. B'reazzjoni għal ftehim ma' Steward Health Care, il-Ministru Konrad Mizzi qal li bħalissa għaddejjin id-diskussjonijiet mal-kumpanija Amerikana dwar il-pjani tagħha għal ġejjini. Bħalissa għaddejjin ukoll diskussjonijiet ma' Steward Health Care dwar il-pjanijiet futuri għall-isptarijiet. Il-Ministru Mizzi qal li permezz ta' dan il-ftehim il-poplu Malti ser jibbenefika mill-aqwa infrastruttura fil-qasam tas-saħħa. Il-poplu Malti u Għawdex se jibbenefika minn infrastruttura mill-aqwa, servizzi mill-aqwa, sptar ġdid ġew Għawdex, sptar ġdid ta' rehabilitation, redeveloped Karin Grech Hospital u faċilitajiet mill-aqwa bħal Barts Medical School. Fis-stqarrija l-Gvern esprima s-sodisfazzjon dwar dan l-iżvilupp u qal li ser jibqa' kommess li jassigura li Steward Health Care timxi mal-obbligi kollha tagħha li hemm fil-ftehim tal-konċessjoni. Fosthom it-twettiq ta' Sptar Ġenerali ġdid f'Għawdex b'faċilitajiet ta' klassi dinjija, ir-rinnovar tal-Isptar San Luqa u Karin Grech, kif ukoll il-bini tal-iskola medika ta' Barts f'Malta. Qal li dan il-ftehim mal-akbar operatur fil-qasam tas-saħħa fl-Amerika jikkonferma l-pjan tal-Gvern li jsaħħaħ u jtejjeb il-kura tas-saħħa f'Malta lil pazjenti kollha filwaqt li ħares il-jeddijiet tal-professjonisti kollha fil-qasam tas-saħħa f'Malta u f'Għawdex.